Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li l-ewwel 10,000 euro fuq xogħol part-time u overtime ma jkunux intaxxati qed tintlaqa' tajjeb. Il-kap Nazzjonalista qal dan f'diskors matul żjara fil-Mellieħa. Semma li minn diskussjonijiet li kellu ma' ħaddiema din intoġbot għaliex bekk min jaffordja jista' jaħdem inqas u jgawdi aktar ħin mal-familja. Fisser din il-proposta bħala waħda kruċjali li bija Gvern Nazzjonalista itejjeb il-kwalità tal-ħajja. Għalli ndlaqet tajjeb ukoll ma' sidin ta' negozji għaliex jipprevjeni l-inkonvenjent għas sidin ta' negozji milli jsibu ħaddiema part-time biex laħqu mad-domanda. Żied li din il-proposta hi mibnija fuq il-bżulija tal-ħaddiema u min ħaddem u qal li se twassal għal aktar opportunitajiet ta' overtime u inqas ħtieġa ta' ħaddiema barranin. Dr. Grech qal li l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela mhux biss ħataf l-istituzzjonijiet iżda skontu issa jrid jaħtaf it-tmexxija tal-Konsill Lokali tal-Gargur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Prim Ministru jrid jarmi l-prinċipju tad-demokrazija billi jrid sindku laburista fit-tmexxija minkejja l-għażla tar-residenti. Rimarka li fil-Gargur il-Partit Nazzjonalista rebaħ aktar minn 60% tal-voti u bekk se jagħmel ħiltu biex l-għażla tar-residenti tibqa' tiġi rispettata. Għalli l-aġir ta' Dr. Abela huwa ta' xi ħadd insigur u li l-elezzjoni ta' Ġunju 2024 tat beżbiża lill Prim Ministru għax fi kliemu il-Partit Nazzjonalista kiseb riżultati b'saħħithom. F'dan il-kontest irrimarka li għall-Partit Nazzjonalista id-demokrazija hija prinċipju li jemmen fih u li fuq kollox irid iwettaq fil-ħidma politika li qal se tissarraf biex il-poplu Malti u Għawġi jingħata il-Malta u għawdex li ġirqulu. Għamil referenza għal dawk deskritti minnu bħala manuvri perikolużi u antidemokratiċi tal-Gvern Laburista. U għacċenna għad-deċiżjoni tal-Ombudsman Vincent De Gaetano dwar ċirkolari tal-Ministeru tal-Edukazzjoni li tgħid li l-għalliema għandhom jimxu mal-policy tal-Gvern meta jisprimu ruħhom fil-pubbliku dwar temi edukattivi. Qal li Gvern Nazzjonalista irid jisma' l-vuċi tal-għalliema u dawk involuti fil-qasam. Fil-kummenti tiegħu fit-tmiem iż-żjara fil-Mellieħa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sellem lill-ommijiet kollha f'jum l-omm. U għasillem ukoll in-nisa li jixtiequ jsiru ommijiet lil dawk li tilfu lit-tarbija tagħhom, lil dawk li adottaw tarbija jew għamlu fostering u lis-sorijiet li qal b'tant imħabba jieħdu ħsieb l-tfal fid-djar ta' tfal.